Nilqakom għal programm ieħor. Illum il-mixja tagħna ser tkun fl-inħawi tal-Inwadar. Hija mixja twila, però mixja vera sabiħa. U se nkunu nistgħu niskopru dwar l-ekoloġija, l-ġeoloġija u l-istorja ta' dawn l-inħawi. Nibdew mix-xajra dan ir-raħal xkejken u mbagħad nerħula tul il-kosta. Vera l-illum insertajna ħafna riħ, però minn banda mnalla għaliex nistgħu ngawdu dal-ġmil ta' baħar u mowġ illi hawn mal-kosta tax-Xajra. Hemm passaġġ imsejjaħ il-Bla tal-Bajda. Minnu mbagħad naslu fejn l-impjant ta' Barkat li huwa wieħed mill-erba' impjanti ta' tisfija ta' drenaġġ. Fil-passat id-drenaġġ kollu kien jintrema l-baħar mingħajr ma jiġi mnaddaf, iżda llum permezz ta' proċess ta' tisfija fiżika u mikrobioloġika, id-drenaġġ kollu jiġi msoffi, jiġi mnaddaf u anki jerġa' jintuża fosthom għat-tisqija. Dan l-impjant huwa ta' Barkat sewwa, huwa jieħu madwar 80% ta' drenaġġ ta' Malta u Għawdex u l-importanza tiegħu minħabba li fl-aħħar mill-aħħar jitratta id-drenaġġ u jiġi qabel mitfuħ fil-baħar, jiġi mitfuħ bi kwalità tajba fl-aħħar mill-aħħar biex ma jagħmilx sara lill-ambjent. Apparti hekk dan l-impjant qed nipproduċu wkoll ilma lill-bdiewa u dan qed jiġi distribwit lej in-naħa ta' Sant'Antnin, iż-Żejtun, ix-Xajra u tal-madwar. L-impjant ta' drenaġġ jibda mill-pumping station fejn isaffi fi stadji differenti. Hemm id-drenaġġ billi l-ewwel inneħħulu l-partijiet solidi, sewwa jinġabru barbi l-akbar u l-ilma mbagħad jittella bil-pompi u jgħaddi minn saffi differenti, jissaffa minn parti differenti fl-impjant per se. Il-parti ta' drenaġġ solidi jiġu msaffija u jitneħħu pompi kbar u jitpoġġew ġo tankijiet li ngħidulhom digesters hemmhekk fejn jiffermentaw għal 21 ġurnata sewwa u jipproduċu biogas naturali fejn minnu niġġeneraw l-elettriku u fl-istess ħin innaqsu il-parti solida li nkunu qegħdin ħanarmu lejn il-matab. L-ilma fl-aħħar mill-aħħar jittella bil-pompi f'parti oħra tal-impjant fejn fi stadji differenti jiġi msaffi permezz tal-użu tal-bakterja u anka tal-kimika fejn mbagħad wara jispiċċa fil-polishing plant u dan jiġi trattat permezz ta' ultrafiltration u ROs u jgħaddi minn parti ta' disinfettazzjoni fejn hemmhekk jiġi bi kwalità tajba biex ikun jista' jintuża l-agrokoltura u minn hemmhekk bil-pompi jiġi mqassam lil ġibjuni diversi madwar iż-żona biex ikun jista' jintuża min-naħa tal-bdiewa għat-tisqija tal-iliqi. Iżda bħal kull ħaġa oħra proċess ta' dan it-tip ikollu wkoll l-intoppi tiegħu. L-intoppi li nsibu l-iktar li nintaqgħu magħhom f'dan l-impjant huma meta jintremgħu sanitary wipes u paper towels li jagħmlu ħsara kbira kemm is-sistema ta' drenaġġ u anke lill-makkinarju tal-impjant. Għalhekk wieħed irid joqgħod attent u dawn is-sanitary wipes u paper towels u affarijiet oħra u anke xar jintremgħu kemm jista' jkun ġol borża sewda u fl-aħħar mill-aħħar qatt m'għandhom jintremgħu affarijiet solidi ġol sistema ta' drenaġġ.
insibu 4 ġolfijiet f'dawn l-inħawi. Issa, meta ngħidu ġolf qed nirreferu għal bajja nofs tont b'ġeoloġija partikolari. Dan ta' wara hawnhekk jissejjaħ il-ġolf l-Abjad. Il-ġorfijiet huma daħliet tal-baħar, daħliet pjuttost żgħar, ishom bajjiet żgħar, però bil-ġnub għoljin. Insibuhom bħala karatteristika tax-xatt ta' dawn naħat bejn iż-żonqor u x-xajra l-iktar, u dawn narawhom l-iktar jiffurmaw fejn il-kosta tkun qiegħda mfella, imxaqqa, u allura l-erożjoni, partikolarment l-erożjoni tal-baħar, tattakka l-blat l-iktar matul daw ix-xquq. Insibu wkoll illi postijiet bħal daw jiltaqgħu saffi jew tipi ta' blat differenti u li jittieklu anke b'modi differenti. Naturalment fejn minflok il-blat qiebes li naraw mal-biċċa kbira tax-xatt ikun mikxuf xi saf iktar artab bħalma naraw warajna f'dal-post imsejjaħ il-ġorf tat-tafal, hemmhekk l-erożjoni saħansitra tkun iktar maġla u allura jifforma daħla akbar bil-ġnub iktar weqfin. Fil-fatt il-naħa ta' ġewwa tagħha hekk għandna anke irdum pjuttost għoli u fil-fatt jidher li anke dan għandu x'jaqsam mal-isem ġorf illi għandu x'jaqsam mal-kelma anke ta' post li tista' tiġġarraf minnu. Għaw sensiela ta' ġorfijiet, jew ta' daħliet li jsejħulhom ġorfijiet dan naħat. Ġifieri jekk nibdew minn naħa taż-żonqor pereżempju għandna l-ġorf tas-Sinjura, ftit iktar law insibu l-ġorf ta' Triq il-Wiesa li jintaraf mit-torri ta' żmien il-Kavallieri li hemm fix-xifer tiegħu. Hawnhekk warajna bħalma semmejta il-ġorf tat-Tafal li dawn huma forsi ħanajdilhom jekk uħud mill-iktar magħrufin hemm oħrajn ukoll iżgħar, però dawn huma forsi l-iktar magħrufin f'dawn l-inħawi. Bħala ambjent, hawnhekk għandna kontinwazzjoni tal-flora li naraw max-xatt. Pereżempju naraw ħafna x-xitla tax-xorbett li hija xitla sukkulenta u dina sukkulenta jfisser li għandha l-weraq imlaħmin sewwa taħżen l-ilma ġol-weraq tagħha. Dan huwa adattament għal daw ix-xtiel li għandhom għall-ambjent mielaħ ta' max-xatt peress li l-imluħa fil-ħamrija tagħmilha aktar diffiċli biex ix-xitla tikseb l-ilma tagħha. Allura ovvjament l-ilma li tikseb importanti illi taħżnu u tibża għalih. Fil-partijiet iktar għoljin naħat ta' ġewwa fejn biex ngħidlu hekk il-parti ta' ġewwa fejn hemm l-irdum, hemmhekk fejn il-post jintlaħaq inqas mill-mewġ tal-baħar naraw ukoll xtieli illi nsibhom jikbru mal-irdumijiet. Forsi waħda mill-iktar familjari hija pereżempju x-xitla tal-Kappar, naraw li dan huwa wkoll l-ambjent fejn dina tikber. Huwa ambjent ta' mal-kosta u ambjent tal-blat wieqaf tal-irdumijiet jew tal-ġorfijiet ngħidu. Il-blat ivarja, ġifieri naraw postijiet minnhom fejn jixref il-blat żonqri mal-kosta, biċċiet oħrajn fejn għandek il-blat tal-Franka ta' fuq li fil-fatt hija pjuttost karatteristika tal-dan naħat tax-xajra, l-blat tal-Franka li jintaraf mill-kulur safrani tiegħu. U mbagħad insibu wkoll kultant ġol fis-suri tal-blat ġieli jkun hemm anke materjali ieħor li jinġabar hemmhekk, ġifieri għandna ġifieri kompożizzjoni pjuttost varja li anki minn roqa l-oħra ħanajtek tvarja xi ftit ukoll. Primarjament il-pjanti ta' hawnhekk huma pjanti halofitiċi, ċewweb dawk li jifilħu għall-melħ, mela mhux biss iridu jifilħu għas-sħana tas-sajf, però jkollhom mekkaniżmi biex il-melħ li jtir fuqhom jew li qiegħed fil-ħamrija ma jiffettwalhomx iċ-ċiklu naturali tagħhom. Pereżempju nsibu l-pjanta pax-xorbett li jkollha l-wara tagħha mlaħħam, jew il-pjanta tal-bebuna tal-baħar li l-istess kollha l-wara mlaħħam u tikber baxxa ħafna mal-art ħalli ma jaħkimhomx ir-riħ. Interessanti li huma ħafna dawn l-ispeċi huma endemiċi, ġifieri jikbru biss fil-Gżejjer Maltin bħal kif semmejt il-bebuna tal-baħar, imma anki diversi tipi ta' limonju, bħal limonju ta' Zerafa u limonju ta' Malta. Barra minn hekk insibu pjanti kemm xejn ikbar, ngħidu aħna ix-xebb, pjanta endemika oħra u s-siġra tal-bruk.
Is-siġra tal-Brook interessanti ħafna għax il-mel li tieħu mill-ħamrija peress tal-eruq tagħha joħroġ mill-weraq mela f'mini filgħodu jekk tara il-pjanta tal-Brook ikollha qisu saf ta' ilma miela fuqha jkun qisu qisu kulur il-fidda. Dak il-mod il-mel żejjed fiċ-ċelluli tagħha tarmih il-barra permezz ta' ħofor żgħar fil-weraq ngħidulhom stomata. Dawn il-pjanti kollha għandhom mekkaniżmi bħal weraq sukkulenti jiġifieri weraq illi jaħżnu l-ilma illi permezz tagħhom ikunu jistgħu jifilħu għar-rax tal-baħar u l-melħ. Hawnhekk se nidħlu fil-parti tal-Inwadar li hija kosta karatterizzata minn diversi għelieqi u xari tal-kosta. Tul ix-xari mal-kosta insibu diversi tipi ta' pjanti kif qed naraw madwarna bħal xorbet, bħal bużbiss il-baħar u oħrajn. L-isfortuna ma li daw il-pjanti ħafna minnhom qed isiru iktar rari, għala. Ħafna mill-bini magħmul fil-kosta. Allura jekk kien hemm roqa ta' dan it-tip ta' ħaxix, mbagħad fl-aħħar mill-aħħar tinqered. Hemm fattur ieħor li qed jgħin biex daw l-ispeċi kull ma jmur isiru iktar skarsi li huwa l-ispeċi aljeni li jiddaħlu minn barra minn xtutna. Il-kosta tagħna diġà hija limitata kull ma jmur ta' tonqos u allura jekk jiddaħlu speċi oħrajn bħal ngħidu aħna l-agave tikber flok il-pjanti indiġeni, tbiddel il-pajsaġġ u pjanti li llum il-ġurnata huma skarsi fl-aħħar jistgħu jinqerdu għal kollox mill-pajjiż tagħna. Tul il-kosta u f'dawn l-inħawi insibu wkoll diversi strutturi relatati mad-difiża militari. Dan għaliex hawnhekk il-kosta hija pjuttost baxxa u għalhekk kien faċli għall-għadu biex jinżel fiha. Insibu wkoll 4 fortizzi kbar tul il-kosta, il-Fortizza Rikasli, dik ta' Santu Rokku, l-Batterija tal-Grazzja u l-Fortizza ta' San Leonardo. Dawn flimkien ma' diversi torrijiet żgħar u anke ħitan difensivi kienu jiffurmaw qishom katina tul il-kosta illi kienet isservi bħala l-ewwel linja ta' difiża għat-tliet tibliet. Bħala parti mill-kosta tal-Gżira ta' Malta hawnhekk dal-inħawi kienu post vulnerabbli ħafna fejn bniedem seta' jinvadi l-Gżira ta' Malta minn hawnhekk għax il-baħar font u l-blat huwa baxx allura seta' joqrob ħafna lejn l-art. Allura minn dejjem kien hemm il-ħsieb li hawnhekk isiru diversi fortifikazzjonijiet. Nafu li meta il-Gran Mastru Deredin bena it-torrijiet tal-kosta hawnhekk nara imbena dan it-torri li qed taraw warajja. Però ftit qablu, iktar żmien qablu, il-Gran Mastru Winja Kurt kien diġà ħaseb biex dal-inħawi jkollhom difiża wkoll u kien bena dak it-torri li konna ngħidulu t-torri tal-Madonna tal-Grazzja li llum il-ġurnata m'għadux jeżisti. Insibu wkoll dan il-ħajt illi huwa ta' żmien il-kavallieri li kien iwassal minn Rikasli sal-Ponta ta' Żonqor.
Iktar tard fi żmien il-kavallieri mbagħad inbnew dawk li ngħidulhom ridotti jew trunċieri, kienu jkunu forma ta' ħitan fos żgħir qudiemhom u kien ikollhom post minn fejn seta' bniedem jiddefendi ruħu u jispara fuq l-għadu jekk dan ikun qiegħed jipprova jinżel l-art. Dan it-tip ta' trunċieri insibu ħafna minnhom f'postijiet vulnerabbli f'Malta, konna nsibu minnhom hawnhekk f'dan l-inħawi, kien hemm bħalhom fil-Bajja tal-Mellieħa, l-Adira, l-Armir li għadhom jeżistu wkoll fl-inħawi tal-Bajja ta' San George u l-inħawi ta' San Ġiljan, fejn l-art ma kienx daqshekk għolja allura kien ikun vulnerabbli ħafna biex isir invażjoni, kienu jsiru daw it-trunċieri biex f'każ ta' invażjoni kunu jistgħu jiddefendu ruħhom minn warahom u jżommu l-għadu milli jinżel l-art. Mbagħad naraw li fi żmien l-Ingliżi, speċjalment fi żmien it-tieni Gwerra Dinjija, hawnhekk inbnew ukoll numru ta' dawk li ngħidulhom pillboxes minn fejn kien isir l-assa u anke kien hemm forma ta' difiża biex ma jħallux l-għadu jersaq lejn l-art u jipprova jinżel l-art f'dan l-inħawi. U jiena il-mixja tal-lum se ntemm hawnhekk, ħanoqgħod naqra bil-qiegħda għax-xemx ingawdi din il-veduta tat-torri ta' Triq il-Wiesa u anke dawn is-salini sbieħ li hawn taħt. Filwaqt illi nħallikom bil-fatt kurjuż tal-lum illi skont it-tabib Grieg Hippokrates illi jgħix fi żmien klassiku, il-mixi huwa l-aktar mediċina mill-aħjar illi jista' ikollu il-bniedem. U b'dak il-messaġġ inħallikom u fakkarkom illi niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla fejn ħankomplu il-mixja fl-inħawi tal-Inwadar.